F'żewġ każi separati imma relatati mara mill-Maċedonja ingħatat 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn filwaqt li raġel akkużat bi stupru għadu qed jinżamm taħt arrest. F'din il-ġrajja mhux tas-soltu fil-qorti mara ta' 35 sena mill-Maċedonja deret akkużata b'tixrid ta' materjal pornografiku tal-arrus tagħha ma' mara oħra. Kollox beda meta waqt li kienet qed tuża l-laptop tiegħu il-mara mill-Maċedonja skopriet filmati pornografiċi tal-arrus tagħha ma' din il-mara. Il-konferma li l-filmati kienu riċenti waslet kif il-filmat ratu li bez brazzuletta illi kienet tagħtilu istess. Malli avviċinatu dwar il-każ, l-arrus tagħha David Xwiereb ta' 44 sena għata kull tip ta' kuntatt minn magħha. Iba qed tippersisti fejn ippruvat tikkuntattja lil-mara li tidher fil-filmati li ma kellmitix lura. Wara dawn it-tentattivi falluti, ikkuntattjat lill-oħt il-mara illi tidher fil-filmat ikollha x'taqsam ma' Xwiereb. Batitilha l-filmat waqt li qaltilha li jekk ma jkellmuhiex se tkun qed tippubblikah. Imbikma il-mara mill-Maċedonja ammettit l-akkuża ta' tixrid ta' materjal pornografiku fejn spjegat li dak li seħħ kien kollu sforz il-frustrazzjoni. Intqal ukoll li jiġi Malta apposta minħabba Xwiereb fejn suppost dawn kienu qed jippjanaw biex jibdew familja flimkien. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud innutat dan kollu u l-mara ngħatat sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiża għal sentejn. Sadan it-tant tressaq fuq akkuża separata iżda fuq l-istess każ l-arrus tagħha David Xwiereb u ġie akkużat li stupra lill-mara illi deret fil-filmat u li rekordja mingħajr ma hi kienet taf. Fil-fatt fil-verżjoni tagħha ta' kif ġraw l-affarijiet, l-allegata vittma jiġifieri dik li kellu relazzjoni magħha u li deret fil-filmati, irrakkuntat kif waqt li kienet arusa ma' ħaddieħor bdiet relazzjoni sesswali ma' Xwiereb. Wara ftit ta' żmien iżda iddejqet u qaltlu li mhijiex qed tħossha komda taħbi mill-arus. Madankollu malli qaltlu hekk, Xwiereb allegatament irritalja u qalilha li jekk se tieqaf minn miegħu se jikxifha mal-arus tagħha. Is-sitwazzjoni spiċċat b'tali mod li kienet tmur fuq il-post tax-xogħol tiegħu jew fir-residenza tiegħu sempliċiment biex ikollha x'taqsam miegħu. Qalet ukoll li ma kinitx taf li qed jirrikordja dak li kien qed iseħħ bejniethom. Intant il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi John Spiteri u Jeffrey Scicluna żiedet tgħidlu fil-filmati l-istess mara kemm il-darba tinstema' tgħidlu biex jieqaf u li ma tridx tkompli għaddejja b'din ir-relazzjoni. Xwiereb min-naħa tiegħu wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih waqt li d-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest. Ġie nnutat kif l-akkużat ma jaħdimx iżda jinsab fil-proċess li jiftaħ negozju u għandu 3 tfal u ilu jgħix m'ommu 10 snin minn mindu ssepara minn mal-mara oriġinali. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata t-talba tal-ħelsien mill-arrest minħabba l-fatt li din mhix l-ewwel darba li qed jiġi akkużat b'reati simili.